12,000 persuna rreġistraw fis-sit elettroniku ta' Jobs Plus f'dawn l-aħħar 3 xhur. Ħafna minnhom diġà għandhom impjieg u qed ifittxu ieħor alternattiv. Dan minn barra 800 persuna li ta' kuljum qed jirrikorru għall-istess sit elettroniku. Dawn in-numri inkoraġġanti flimkien mal-2300 employer li bejniethom qed jagħtu 35 post tax-xogħol kuljum xprunaw lil Jobs Plus biex flimkien mal-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni ħabbru li fil-ġimgħat li ġejjin se jibdew lezzjonijiet bilan li jkun spjegat il-proċess pass pass ta' kif wieħed juża s-sit elettroniku. Dwar il-kontenut tal-lezzjonijiet u l-enfasi li tingħata attenzjoni individwali, spjega aktar Mark Schembri, il-koordinatur tal-proġett fisem l-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni. Mela f'kull klassi ħajkun hemm sa massimu 10 individwi, 10 parteċipanti fejn kull wieħed minnhom ħajkollu laptop għalih personali. U f'din lezzjoni, f'din laqgħa tkun hands-on, it-tutor ħajkun mhux qed jitkellem hu biss, ħajkun qed jgħin kull individwu jibni il-profile tiegħu fuq il-Jobs Plus website. L-aħbar ħarġet ġimgħa wara li Jobs Plus bidlet is-sistema ta' reġistrar wara aktar minn 26 sena. Biex issa ssegwi din il-bidla, ittieħdet l-inizjattiva biex dik li qabel kienet li TC ma taħdimx biss ma' dawk li qed jirreġistraw. Kulħadd huwa eligibbli biex japplika kemm idealment jikkrea profil online minn qabel. Biex wieħed japplika jista' jċempel fuq in-numru 21654940 jew inkella minn fuq is-sit elettroniku ta' Jobs Plus stess. Issa dawn ħajkunu qed isiru f'CTRCs, bażikament li huma NGOs u local councils fejn għandna ċ-ċentri tagħna madwar Malta u għawdex kollha, ġifieri bażikament qed nkun qed nilħqu l-areas kollha.